L-artist fisif Vince Spriffa qed iwasslilna wirja ta' xogħlijiet fuq il-karta u midja oħra li fihom jistħarreġ relazzjoni tagħna maż-żmien tul medda ta' 10 snin. Il-wirja Out of Time tiġbor fiha xogħlijiet minn l-aħħar 10 snin, isu minn 2010 sal-lum. Il-maġġoranza tax-xogħlijiet huma tal-aħħar 3 snin u fil-fatt hemm xogħlijiet li huma vera riċenti li għamilthom f'Marzu, April waqt il-Covid fil-fatt. Ix-xogħol huwa naturalment għandu common thread. Hija wirja li hija close ħafna għal dak li huwa uman, close ħafna għal-bidu u t-tmiem tal-ħajja u tiġbor fiha isu 4 kollezzjonijiet ta' xogħlijiet tiegħi li jimxu parallel daw, ġifieri jiena naħdem serje ta' xogħlijiet li kollha jkollhom x'jaqsmu mal-istess tema. Il-żewġ xogħlijiet li għandi minn 2010 Between Ash and Dust kienu jitrattaw il-faxxinu tiegħi għal dik il-linja li mhijiex ċara. Ġifieri dik il-linja ta' bejn dak li huwa aħna nqisu li huwa parti mis-city u dak li huwa parti min-natura. U allura daw ix-xogħlijiet juru qishom landscapes ta' duħħan, però ma tafx hekk duħħan jew siġar, ma tafx hux landscapes jew kulur. U di l-ambigwità nħobba ħafna jiena fix-xogħol tiegħi. Hemm xogħlijiet oħra dak li huma close tagħna tal-Covid pereżempju li jittrattaw il-figura umana bir-ritwali tagħna ta' kif inlibsu l-figura fil-bidu tal-ħajja u fl-aħħar tal-ħajja meta bniedem itemm ħajtu. Allura daw nsejħilhom isshom figuri mgeżwrin fl-ożor hemm din is-similarità bejn baby kif imgeżwruh fl-iżgħar u meta pereżempju xi ħadd li jkollu xi accident fejn bniedem ikun jew body bag jew fl-iżgħar wara li għereq u tella mill-baħar, allura hemm din is-similarità li qisu b'xi mod l-estetika tagħha taqgħad bejn il-bidu u t-tmiem tal-ħajja. Hemm sensi l-oħra li ddur fuq il-landscape. Il-landscape interessani ħafna jiena. Jiena nħobb li ż-żeba tiegħi li qed nuża tkun ta' xejn ħoxna u ma nagħmilx distinzjoni bejn drawing u painting. Jiena impitter u mpinġi fl-istess ħin, jiġifieri nikser ir-regoli kollha tal-arti fejn ħafna drabi inti normalment tpinġi qabel biex imbagħad tpitter fuqu. Jiena nħoss li l-proċess tad-drawing u tal-painting jista' jkun iktar flessibbli u iktar organiku jekk jinħoloq flimkien. Ix-xogħol li qed nuri hawnhekk huwa divers, ġifieri għandi ftit xogħlijiet li huma fuq karta. Għandi xogħlijiet li huma fuq tila u xogħlijiet li huma fuq linja. Jiena l-materjal nħobbu u nħobb nesperimenta bih, ġifieri jekk wieħed jara l-wirja tiegħi mhux ħajsib affarijiet tradizzjonali, alla volja ċertu mod kif napproċċja l-materjal tiegħi huwa tradizzjonali wkoll, però ir-riżultat tal-aħħar mhuwiex daqshekk tradizzjonali. L-iktar medium preferut tiegħi huwa mixed media. Għaliex għax jiena fil-mixed media nista' nuża media differenti flimkien u again ma tkun ambigwa biex tgħid jekk hix pittura jew drawing. Din l-ambigwità nħobba jiena ix-xogħol tiegħi qisu jopera f'dik l-ambigwità anke fil-medium nnifsu. It-titlu Out of Time hija xi ħaġa li pjuttost tiġbor ix-xogħlijiet li qed nuri. Ix-xogħol tiegħi huwa ħafna marbut mal-umanità. U Out of Time użajtu bħala logħba wkoll. Out of Time meta inti m'għandekx iktar ħin, allura lejn tmiem tal-ħajja. U Out of Time min-naħa l-oħra qed ninħares liha bħala barra minn żmienha. U da xogħlijiet xi kultant qed jilagħbu bejn iż-żewġ polaritajiet ta' dawn it-tnejn. Għax mhumiex diretti, wieħed irid jaqra daqsxejn il-layers ta' dak li jrid infisser fix-xogħlijiet.